Il-garnija u l-garnija baljarika huma għasafar tal-baħar ta' daqs medju endemiċi għall-Mediterran. Iż-żewġ speċi għandhom dar skur ħafna, żaq bajdanija, imnifsejn fil-forma ta' tubu u saqajn tipiċi tal-għasafar tal-baħar bil-ġilda bejn is-swaba'. Madankollu il-garnija baljarika hija kemm ikbar u tidher aktar skura. Fil-waqt li dawn iż-żewġ speċi li jgħixu fit-tul għattaw il-parti kbira ta' ħajjithom fuq il-baħar fejn jieklu ħut u molluski jirritornaw lejn l-art kull sena biex jagħmlu attentat wieħed biex jibejtu. Il-garnija baljarika bl-Ingliż Balearic Shearwater tbejjet esklusivament fuq il-gżejjer Baljariċi u tpassi lejn l-Oċean Atlantiku wara li tbejjet. U stmat li l-popolazzjoni li tbejjet tal-garnija baljarika tammonta għal ftit aktar minn 3000 par. U għalhekk dan l-asfur huwa klassifikat bħala fqada kritika mir-Red List tal-IUCN. Min-naħa l-oħra bejn 15,000 u 30,000 par ta' garnija, magħrufa bl-Ingliż bħala Yelkon Shearwater, ibejtu madwar ir-reġjun tal-Mediterran qabel ma jpassu lejn il-Baħar l-Iswed. Minħabba tnaqqis fil-popolazzjoni dinjija, il-garnija hija klassifikata bħala vulnerabbli mill-IUCN. Il-proġett LifePen Puffinus immexxi minn BirdLife Malta għandu lan li jħares lil dawn l-ispeċi ta' għasafar tal-baħar li jinsabu fil-periklu, billi jindirizza żewġ sfidi ewlenin li jiffaċċjaw tul il-ħajja tagħhom. Il-predazzjoni minn mammiferi invażivi fuq l-art u l-hekk imsejjaħ bycatch fuq il-baħar. Dan iseħħ meta dawn l-għasafar jispiċċaw maqbudin biżball f'tagħmir tas-sajd. Il-proġett li jinvolvi msieħba minn Malta, Franza, Spanja, il-Greċja u l-Portugal huwa eżempju mill-aktar ċar ta' kollaborazzjoni wiesa fuq livell mediterranju li se twassal għal konservazzjoni ta' dawn l-għasafar tal-baħar endemiċi.